Żewġ rappreżentanti ta' unions ewlenin f'pajjiżna fil-qasam tas-saħħa l-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-MAM u l-Kamra tal-Ispiżjara xejnu għal kollox id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Alex Borch meta qal il-mediċini ġeneriċi huma b'xi mod inferjuri għal mediċini oħrajn. F'kuntatti bit-telefon il-President tal-MAM Patrick Sammut u Marianne Sant Fournier, President tal-Kamra tal-Ispiżjara, saħħu li assolutament mhux il-każ li l-mediċini ġeneriċi mhumiex effettivi bħal dawk oriġinali. It-tnejn enfasizzaw magħna li dawn il-mediċini wkoll jgħaddu minn proċess metikolus qabel joħorġu fis-suq fejn isirulhom testijiet xjentifiċi li jikkonfermaw li għandhom preċiżament l-istess doża tal-mediċina oriġinali u għalhekk huma tal-istess standards. So there is a perception out there. So li għax tkun generic brand automatically inferiori. Mhuwiex il-każ. Biex generic jiġi licensed, it will have to pass through strict quality control. Il-mediċini ġeneriċi huma mediċini li jiġu formulati u testjati skont ir-regoli Ewropej. Mhux biss kopja fil-active ingredient, fil-mediċina per se, imma anki jiġu testjati għal mod ta' kif huma jaħdmu ekwivalenti once jitlu fil-GSM. Dan jikkuntrasta mal-kummenti perikolużi li għadda l-Kap Nazzjonalista Alex Borch fl-attività politika tiegħu il-ħadd li għadda f'Għawdex. Waqt li wieġeb mistoqsijiet minn dawk quddiem Borch indika li l-mediċini ġeneriċi huma inqas effettivi u ta' kwalità inferjuri. Naraw żgur illi ma jkunx hemm mediċini out of stock u li l-mediċini ma jkunux generic kif huma llum imma jkunu ta' livell tajjeb illi l-pazjenti nagħtuhom mediċini kif jisħoqilhom. Dan id-diskors li ġie kundannat mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini u s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika minħabba riperkussjonijiet serji li sta jkollu fuq is-sistema tas-saħħa sansitra wassal lill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela biex jitlob lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika jinvestiga lill-Kap Nazzjonalista. Brabta ma' dan il-Partit Laburista saħaq kif minkejja il-kap tal-Oppożizzjoni għandu kor wieħed taqdiet u professjonisti jgħidu li dak li qal huwa skorrett, għadu sissa ma rtirax l-istqarrija tiegħu li l-mediċini ġeneriċi huma b'xi mod inferjuri. Fi-stqarrija ntqal li kliem il-Kap Nazzjonalista juri nuqqas ta' responsabilità kif ukoll kemm hu maqtuħ mir-realtà meta jitratta suġġetti sensittivi bħalma huwa s-settur tas-saħħa f'pajjiżna.